Ġodi Mekisel milkom, nawguralkom il-kumplament tal-ġurnata tajba u nilqakom għal-programm Newsline. L-ewwel wieħed għal din il-ġimgħa u l-aħħar wieħed għal dan ix-xahar ta' Lulju. Llum it-tnejn il-31 ta' Lulju. F'dana il-programm se jkollna tarif dwar il-bal ta' Żunżan. L-insett li qed jagħmel ħafna ħsara b'mod partikolari lin-naħla Maltija, però jista' jkun ukoll perikolus fuq il-bniedem. Ħajkonna wkoll tarif dwar il-konferenza internazzjonali li saret fl-Italja f'Ruma ftit tal-ġranet ilu, konferenza dwar l-immigrazzjoni u li għalija attendew mhux biss pajjiżi mexxejja ta' pajjiżi Ewropej iżda anke mexxejja minn diversi kontinenti oħra biex jittrattaw dina il-problema tal-immigrazzjoni. Il-preżenza ta' żieda tal-bal ta' Żunżan qiegħda tħasseb mhux ftit lil dawk li jrabbu n-naħal. U dan bir-raġun għaliex il-bal ta' Żunżan jattakka u joqtol lin-naħal minn barra il-periklu li jista' jikkawża anke fuq il-bniedem. Mej fl-istudju għandi l-Sur Dylan Farrugia li huwa il-President tal-Fondazzjoni għal Konservazzjoni tan-Naħla Maltija. Dylan huwa student u wkoll riċerkatur fuq in-naħla Maltija. Nsellimlek Dylan. Nsellem lilek Joe u anke l-semmija tal-programm tiegħek. Dylan, x'nafu dwar il-bal ta' Żunżan għaliex dan l-insett għandu dak il-laqam? Il-bal ta' Żunżan rigward forsi derivazzjoni tal-isem fih innifsu diffiċli tgħid minn fejn tkun ġejja derivazzjoni tiegħu, però jista' jkun li forsi l-aġġettiv bal juri anke saħħa daqsxejn iktar qawwa. Allura forsi n-nistadari deċidew jagħtu dan il-laqam, dan it-titlu. Dan il-laqam lil dan iż-Żunżan partikolari. Però tajjeb insemmu li hemm il-bal ta' Żunżan huwa insett indiġenu voldir il-preżenza tiegħu fil-Gżejjer Maltini. Ġifieri mhux important da? Le, mhuwiex important. Sewwa sew hemm diversi evidenzi li juru dan. Per eżempju, kien hemm niżżel bħala speċi fil-kompendju tal-lista ta' insetti fl-1989 li ġie magħmul minn Prof Xkembri u Sur Sultana u qiegħed imniżżel hemmhekk u l-popolazzjoni tal-bal ta' Żunżan fl-1989 kienet sejra l-isfel. Jiġifieri hija evidenza oħra ċara li din huwa indiġenu. Evidenza oħra hija l-fatt li hemm kampjuni fil-Mużew tal-Istorja Naturali illi huma sew tal-bal ta' Żunżan jmorru lura għall-1950. Jiġifieri l-preżenza tiegħu daw kollha huma xhieda tal-fatt li dan l-insett huwa sew indiġenu mhuwiex ma kienx introdott reċentament fil-Gżejjer Maltin tajjeb. Min fejn ġejja dina l-invażjoni ta' dawna l-insetti għaliex qed tinel forsi dak iż-żmien kien hemm l-indikazzjoni li qiegħda titnaqqas, però jidher li issa reġgħet ħadet il-ħajja biex ngħidu. Di kienet rajna pattern ġifieri dal-aħħar snin li ftit mill-popolazzjoni tal-bal ta' Żunżan dit tikber ftit. Però is-sajf tas-sena l-oħra rajna żieda qawwija ħafna fil-popolazzjoni tal-bal ta' Żunżan. Saħansitra xi artikli wara s-sajf indikaw li madwar 70% tal-kolonni tan-naħla tal-Asel f'Malta kienu affettwati, ġifieri 70% mhijiex ċajta. Hemm diversi forsi punti u affarijiet li possibilment kienu kawża ta' din iż-żieda fil-bal ta' Żunżan fosthom ewlenin hija żieda fl-urbanizzazzjoni. Naraw riċentament fil-Gżejjer Maltin kien hemm żieda fil-popolazzjoni wkoll u anke fil-binjiet. Hemmhekk naraw ġiex fatturi li l-bal ta' Żunżan jibda jsib iktar ikel għalih, tajjeb li ovvjament da jisfruttaħ biex ovvjament imbagħad imur lura u jkompli jżid il-popolazzjoni tiegħu meta jsib ħafna iktar ikel u żieda fl-istrutturi u binjiet huma postijiet fejn il-bal ta' Żunżan faċilment ibejjed, jiġifieri hemmhekk naraw ġiex attributi possibilment fatturi għalfejn il-bal ta' Żunżan żdied. Ħaġa oħra forsi xtaqt insemmi hija l-fatt nisimgħu ħafna fuqha, però tibdil fil-klima huwa reali. Jista' jkun li dan it-tibdil fil-klima qed iwassal biex ċerta proċessi fl-ekosistemi, fl-ekoloġija jinbidlu jitfixklu daqsxejn u forsi jagħtu pereżempju ir-riħ biex anke din il-bal ta' Żunżan kompla biex sploda fil-popolazzjoni tiegħu. U allura għaliex jattakaw wkoll speċifikament lin-naħla?
Għal-Balt ta' Zunzan in-naħal huwa sors tajjeb ta' ekel, ġifieri ma jattakkax biss lin-naħla. Però in-naħal huwa sors tajjeb ta' ekel għalfej. Għax fil-kaxxa ta' naħal ikun hemm l-għasel li għal-Balt ta' Zunzan huwa sors tajjeb ta' enerġija. Bħalna da jkollu bżonn l-enerġija. U ovvjament meta jżubat isib il-kaxxi tal-għasel, ovvjament l-għasel tajjeb għalih, jogħġbu ħafna wkoll. Però wkoll jiekol ukoll lin-naħal bħala sors tajjeb ta' proteina di jikola u mbagħad jerġa' immur lura fix-xeda tiegħu biex jitma' l-iżżar tiegħu. U mbagħad il-problema hija però illi bal wieħed ta' Zunzan jista' jikol madwar 40 naħla. Hija da. Jiġifieri u l-problema ikbar ukoll hija li kull xeda ta' Balt ta' Zunzan se tagħmel eluf ta' ħaddiema tal-Balt ta' Zunzan. Jiġifieri hemmhekk naraw korrelazzjoni bejn il-popolazzjoni tal-Balt ta' Zunzan u l-qerda tan-naħla tal-għasel sfortunatament. Dilin bħala fondazzjoni għandkom idea ta' kemm qiegħda tkun ta' periklu ta' dannu għan-naħla Maltija u għal dawk anke li jrabbu n-naħal il-Balt ta' Zunzan. Iva, kif semmejt iktar kmieni, is-sena l-oħra kien hemm madwar artiklu indika li madwar 70% tal-kolonji tal-għasel ġew meqruda minħabba. Fil-preżent? Għandna idea? Fil-preżent, bħala data naħseb m'għandniex ovvjament is-sajf għadu magħna ġifieri u naħseb ta' min anke nħeġġu l-awtoritajiet hawnhekk biex jittakiljaw din il-problema bl-iktar mod anke xjentifiku ġifieri li tinġabar data għas sfortunatament xi drabi nsibu realtà fej f'Malta nsibu nuqqas ta' data, nuqqas ta' informazzjoni. Ġifieri tajjeb illi anke viżavi monitoraġġ kun hawn da tip ta' monitoraġġ biex naraw naqra anke bħala f'termini ta' numri nkunu nafu fejn qegħdin ukoll. Ekku, edna dan għal-Balt ta' Zunzan kemm huwa ta' periklu għan-naħla, però huwa wkoll ta' periklu għall-bniedem qed jingħatu x'vera. Kemm għaliex huwa daqshekk ta' periklu għal-bniedem jekk jitnigges minn Balt ta' Zunzan? Iva, biex nkunu għedna kollox il-Balt ta' Zunzan m'għandu l-ebda aġenda li qed inigges in-nies ġifieri. Però ġrat diversi drabi ġifieri u smajna anke diversi każijiet ta' nies li jkunu imnigża bil-Balt ta' Zunzan. Issa tingiża tal-Balt ta' Zunzan hija kemm xejn iktar b'saħħitha minn ta' Zunzan normali għal daqstant meta wieħed speċjalment wara tingiża jipprova f'diffikultà għandu mal-ewwel ifittex trattament mediku għax jista' jkun forsi twassal ma' xi kundizzjonijiet il dak il-ħin u iktar sintomi ġifieri. Però rridu noqogħdu attenti li fil-preżenza tal-Balt ta' Zunzan noqogħdu daqsxejn kalmi ma nagħmlux forsi movimenti illi jkunu daqsxejn aggressivi jew pereżempju mmorru niċu għall-Balt ta' Zunzan biex noqtluh. Ovvjament da ħajintimida ruħu, ħajħossu li qed fil-periklu, ovvjament ħajdur għalina da ġifieri biex ngħid. Jerġa' jattakka. Iva jattakka u daqsxejn irravjatna aggressivi ġifieri minn dak. Ġifieri noqogħdu daqsxejn attenti li fil-preżenza tiegħu noqogħdu kalmi da jekk mhux ħanittantawh da mhux ħajtantana sewwa. Jiġifieri fil-preżenza tiegħu ma nagħmlux movimenti li nistgħu nintimidaw lil dan insett tajjeb biex. Dilin qed kellek esperjenza inti. Iva, sajf li għadda fil-fatt kont imnigges mill-Balt ta' Zunzan u ma kienitx esperjenza sabiħa ġifieri, għamilt xi 3 ijiem sħab bin-nefħa ġifieri tal-Balt. It-tingiża tiegħu mhijiex ċajta. Nefħek? Iva, kelli bżonn ovvjament wara xi 3 ijiem ġifieri għaddiet li ma ovvjament kelli bżonn daqsxejn creams u dal-affarijiet biex il-ferita tfie ġifieri. Semmejtilna li dawn jistgħu jbejtu anke f'kostruzzjonijiet forsi naf fejn hemm xi xquq fejn hemm il-bricks u hekk. Jekk xi ħadd jara xi Zunzan jew massa ta' żnaża għaddejja. Jinnota xi bejta forsi. Xi bejta. X'irid jagħmel? Kif qed ngħidu il-Balt ta' Zunzan jekk ma noqogħdulux attenti jista' jkun daqsxejn aggressiv, anke speċjalment meta jkun rib tal-bejta tiegħu ġifieri. Għax hemmhekk għandu tfalu ġvera. Ovvjament. Għandu l-frieħ. Ekku. Ġifieri noqogħdu xejn iktar attenti, speċjalment meta ninnotaw xi bejta. Il-parir tiegħi huwa nistaqsu n-nies professjonisti biex jiġu jneħħu dawn il-bejti tajjeb biex ovvjament dawk kun jafu x'inhu ma jagħmlu ġifieri anke li bħala individwi jonqos ir-riskju biex jkun hemm it-tingiża. U f'postijiet pubbliċi meta naraw jew ninnutaw xi bejta tal-Balt ta' Zunzan ninformaw mill-ewwel il-Kunsill Lokali. Ħalli mbagħad dawn imorru fil-post
u jieħdu azzjoni biex il-bejta tiġi mneħħija. Però hemm possibilità li dan l-insett jiġi kontrollat jekk ma jqeridx ered wara kollox huwa speċi indiġena kollu vera. Però x'għandu jsir anke minn individwi. Ara, hemm diversi azzjonijiet prattiċi li anke l-pubbliku ġenerali jista' jgħidu mhux in-naħħala biss, anke forsi nistgħu mmorru fiktar fid-dettall fl-affarijiet li jistgħu jsiru. Lill-pubbliku huwa importanti illi l-iskarti jew jiġi l-iskarti li jarmi li ħalli barra jiġi mormi b'mod tajjeb, pereżempju speċjalment il-boros ta' l-iskart organiku jiġi magħluqa sew. Ħallux ċans li l-bar jidħol anke fil-borza. Ekku, u jagħmel letteralment festa fuq l-iskart tagħna tajjeb, jiġifieri noqogħdu attenti biex anke l-iskart organiku. Għal forsi min jitma l-annimali noqogħdu daqsxejn attenti li forsi ma nużawx importanti ikel frisk jew dak li jgħidulu wet food għax għal-balt ta' żunżad dak huwa sors b'xejn tajjeb ta' proteina, ġifier noqogħdu daqsxejn attenti. U forsi meta nitulgħu l-annimali u nħallu l-iskart barra noqogħdu attenti li natfu warajna dejjem tajjeb. Ukoll nistgħu naraw diversi nases kemm nistgħu jimnew anke li jistgħu jinxtraw. Però again noqogħdu daqsxejn attenti illi nagħmlu dawn in-nases b'responsabilità ħalli ma jkunux imbagħad ta' dannu u detriment għal speċi oħrajn. Tajjeb, u anke il-nases li nixtru noqogħdu attenti illi jkunu speċifikament għal balt ta' żunżan. Ġifieri jeżistu nases speċifikament għal balt ta' żunżan. U anke nases ukoll li jistgħu jinbnew jiġifieri li jkunu daqsxejn iktar rudimentari ma wkoll huma tajbin prattiċi, però again noqogħdu daqsxejn nużawhom daw b'responsabilità ħalli ma jkunux ta' dannu għal speċi oħrajn. Dawn huma suġġerimenti minn ħatakom tal-fondazzjoni? Iva. Huma suġġerimenti illi anka l-awtoritajiet pjuttost għamlu wkoll suġġerimenti anka offrew ukoll fondi biex anke jinxtraw xi nases lin-naħħala speċifikament. Lin-naħħala anka forsi pariri li tajna aħna lin-naħħala. Importanti wkoll li nħsib lin-naħħala u vera. Ekku, għamilna lista ta' pariri li jistgħu azzjonijiet li jistgħu jagħmlu n-naħħala biex mhux forsi isolvu ma jimmitigaw il-problema tal-balt ta' żunżan għax di xi ħaġa nazzjonali u l-azzjoni ma sax tiġi b'mod iżolati minn individwi imma tiġi b'mod kollettiv tajjeb minn nies kollha involuti. Pariri għan-naħħal hemm diversi nistgħu nagħtu. Pereżempju illi jaċċertaw illi meta jieħdu l-għasel ma jeħdux ħafna għasel. Għalfejn għax il-problema hija illi meta l-balt ta' żunżan jattakka l-kaxxi tan-naħal tajjeb, in-naħal jinduna u għal daqstant fix-xin jara li hemm dan il-periklu ma jibdix joħroġ barra bix-xira biex iġib l-ikel biex l-ikel tiegħu. Issa il-problema hija peress ma jkunx qed joħroġ barra da jispiċċa jiekol l-iskorti kollha tal-għasel tiegħu u jispiċċa sfortunatament jista' jagħti il-każ li l-ewwel nett jiddajjef ħafna ma jkunx qed jiekol biżżejjed u jista' jkun li jispiċċa jmut bil-ġuħ. Tajjeb, jiġifieri meta naqtaw l-għasel nieħdu daqsxejn ħsieb illi nħallu skorta tajba għall-għasel għan-naħla tal-għasel tajjeb biex fil-każ ta' letteralment assedju xi drabi naraw, ġifieri naraw sitwazzjonijiet fejn il-balt ta' żunżan ikun f'numri pjuttost kollu armata. Ekku, jkun qed idur mal-kaxxi u letteralment jassedja l-kaxxa tan-naħal. Affarijiet oħra li nistgħu nagħmlu prattiċi huma li inċekknu l-entratura tal-kaxxa tan-naħal għalfejn. Ħalli din in-naħal ikollhom iktar kontroll fuq l-entratura tal-kaxxa. Tajjeb. Ħaġa oħra li jista' jsir illi naraw li nkunu qed inrabbu n-naħla Maltija għalfejn. Anke hemm fl-letteratura illi n-naħla Maltija karatterizzata bħala naħla verament adattata għal gżejjer Maltin u għandha mekkaniżmi li bil-mod kif iġġibruha anke tipprevjeni tieħu ħsieb li daqsxejn adattata għal forsi dawn l-attakki ta' dan iż-żnazan tajjeb. Al kontrarju forsi ta' naħal ta' tal-għasel oħrajn. In-naħla Maltija baqgħet kif kienet tradizzjonalment? Mistoqsija li ħataħodna naħseb titiftilna ħafna għalfejn. Sfortunatament qed naraw sitwazzjoni fejn naħla Maltija hemm diffikultà hemm daqsxejn kriżi għalfejn. Naraw sitwazzjoni fej f'Malta jiddaħlu għal skopijiet kummerċjali naħal tal-għasel differenti barranin illi nibdew mill-premessa li dawn ma tantx huma adattati għal gżejjer Maltin għal sempliċi raġuni li ma volvewx fil-gżejjer Maltin bħalma volviet in-naħla Maltija.
Is-sitwazzjoni hija li però sfortunatament meta subspeċi ta' naħal differenti jkun jinsab mbagħad fl-istess area, lokazzjoni, jibda proċess ta' taħlit, hybridization jgħidulu. Fejn mbagħad nibdew naraw sfortunatament il-karatteristiċi tan-naħla Maltija jibdew jiġu mit-tiefsa. Kemm karatteristiċi anke bil-mod kif tidher in-naħla, ma mhux biss. Anka l-mod ta' reżiljenza l-ambjent, ġifieri nibdew hemmhekk nibdew naraw nuqqas u l-parir ovvjament tagħna li anka għas-settur għall-apikoltura sostenibbli long term ġifieri, anka b'mod finanzjarju ġifieri, jkun jaqbel iktar li fil-Gżejjer Maltin inrabbu in-naħla tal-għasel. Jekk wieħed li jrabbi n-naħal jara numru ħażin ta' Balta Zunzan fuq il-xeda tiegħu tal-għasel, xi jrid jagħmel? Kif jista' jeħles minnhom da? L-ewwel nies joqgħod daqsxejn attent għax għalih innifsu, eżatt għax hija problema għall-pubbliku ma wkoll hija problema da jista' jdur għan-naħala, ġifieri noqogħdu daqsxejn attenti u speċjalment imbagħad għax peress li jkun f'numru mbagħad sostanzjali Balta Zunzan, possibilment naraw sitwazzjoni mhux Balta Zunzan wieħed biss idur għalik, imma għexieren tagħhom idur għan-naħal. Idur għan Eżatt, ġifieri. Noqogħdu daqsxejn attenti għax kif qed ngħidu t-Tingiża tiegħu hija daqsxejn iktar b'saħħitha u f'sitwazzjoni differenti naraw li jkun hemm bżonn trattament mediku ġifieri. L-istudju tagħkom bħala fondazzjoni fuq dan il-Balta Zunzan tagħkom xi affarijiet ġodda xi tiegħu. Iva, rigward studju informazzjoni, studju per se ma minniex. Però naraw illi tul dawn l-aħħar snin tajjeb dejjem rajna l-popolazzjoni tal-Balta Zunzan u din hemm evidenzjata wkoll minn diversi naħħara li huma veterani fis-settur li jgħidulek. Illi l-popolazzjoni tal-Balta Zunzan f'dal l-aħħar 10 snin speċifikament ġifieri żdiedet b'tali mod illi n-numru tagħha qatt ma raw qabel. Jien personalment ikolli sitwazzjoni fejn kunet għax l-arja ta' riċerka tiegħi n-naħla tal-għasel, nkun qed nitkellem ma' naħħala u jgħidu li isma' mis-sena l-oħra ma rajniex Balta Zunzan, però dis-sena f'daqqa waħda bdejna naraw il-Balta Zunzan. Jiġifieri dik għalija hija evidenza li dan il-Balta Zunzan iktar kemm imur qed ikabbar l-arja fejn ikun qed iħuf biex jipprova jsib ikel u qed ikabbar iż-żona fejn dan huwa attiv. Ġifieri dik hija s-sitwazzjoni. U l-parir huwa li kull min jara xi bejta tal-Balta Zunzan jirrapporta mill-ewwel. Ekku, huwa importanti. Ċempel il-Kunsill Lokali vera. Huwa importanti għaliex għax sempliċi raġuni li ma jħux azzjoni hu. Le, huwa importanti li noqogħdu daqsxejn attenti kif qed ngħidu, speċjalment meta nagħmlu movimenti li jkunu daqsxejn intimidanti dal-Balta Zunzan ħajdur għalina tajjeb. Jiġifieri noqogħdu attenti fil-preżenza, ngħidu lil minu responsabbli pereżempju l-Kunsillu Lokali, speċjalment fejn jkun hemm bejtiet f'pozzijiet pubbliċi tajjeb biex jiġu jneħħu l-bejtiet għalfejn għal sempliċi raġuni li tneħħi l-bejta huwa b'mod tajjeb kif awtomatikament ikunu qed innaqsu mill-preżenza u min-numru tal-Balta Zunzan mbagħad. Dak kien is-Sur Dylan Farrugia illi apparti li huwa student universitarju huwa wkoll il-President tal-Fondazzjoni għall Konservazzjoni tan-Naħla Maltija. Dylan tana tarif b'mod partikolari dwar kif il-Balta Zunzan qed jaffettwa u jattakka in-naħla Maltija.